darba fis-sena hawnhekk id-dar ta' Providenza. Kif inti Dorcas? Tajba, tajba. Għad kantana suċċessi minn tiegħek u xek? Iva, kanzunetta oriġinali tiegħi Jom tal-Maltin fuq klim ta' Rita Paċ, mużika ta' Filip Vella. Grazzi, grazzi, sinjuri, ċaw ċipa kbira għal Dorcas. Ma jistuża mal-mewġ kuraġġuża li waqaft kontra l-illa ta' żmien ħażin. Għat-twemmin ta' ġens kienet tagħtina il-wens mill-attakki ta' edewa barrani. Aħna maqudin flimkien infakru tul is-snin l-indipendenza rajt anke l-ħelsien. Tal-Maltin belt Ewropea tamilna kburin valuri li tħadnu ma' żminijiet li sammew tal-Maltin li tilqa artisti kbar marufin hinta mhix lajn tal-barranin. Inti rbaħt kull battalja matul iż-żmien. Semmed din leħina tul is-snin bil-kuraġġ tal-ulliet sodi daqswara. Aħna maqudin flimkien infakru tul is-snin l-indipendenza rajt anke l-ħelsien. Tal-Maltin belt Ewropea tamilna kburin valuri li tħadnu ma' żminijiet li żammew lill-uliet maqudin bija kburin. Aħna ferħana malhom miġburin u jistgħu mhux jgħaddu is-snin. Tal-Maltin libsa bil-wien bojotu ħamranin l-identità tixettana li sawwarna u li da Maltin din qatt ma nsiet għalkemm maħqura mill-bombi tant bkiet qatt tiġri f'demm li txarċar. Iżda qatt ma ċedit din l-om tal-Maltin. Din l-om tal-Maltin. Grazzi.